Anke jekk fil-qorti qed iwieġeb mhux ħati ta' attentat taqtil raġel ta' 27 sena ammetta mal-pulizija li jeżżes u weġġa' tarbija ta' 11-il xahar. F'dan il-każ it-tarbija spiċċat bl-iskutella ta' rasa maqsuma. It-tnejn filgħodu fil-qorti bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni fost oħrajn intqal li tul l-interrogazzjoni l-imputat qal li kien taħt l-effett ta' droga fil-ħin tal-inċident. Għalli kien ħa linja waħda kokaina u pejjeb xi smoke fil-festa. L-ispettur Edel Mary Camilleri qalet li din kienet it-tieni verżjoni tal-akkużat wara li fl-ewwel verżjoni huwa tefa' ħtija fuq is-sieħba tiegħu. Fix-xhieda tagħha l-ispettur żiedet kif sabet li tarbija biksur f'rasha u saqajja riħa taqrusa u ħmiġ taħt difreha. Komplet tgħid li kellha anke benġil antik f'rasha kif ukoll ieħor riċenti li seħħ ftit qabel mat-tifla nstabet fi stat mhux konxju. L-ispettur spjegat kif fit-12 ta' Settembru li għadda ġiet infurmata biex tmur l-isptar wara li qalula li ddaħlet tifla ta' 11-il xahar li kienet tissofri bi ġrieħi f'rasha. Omm it-tifla li hija sieħba tal-akkużat għandha wkoll żewġ ulied oħra u dawn setgħu kienu f'riskju u għalhekk l-inkjesta ġiet estiża fuq iż-żewġ titfal l-oħrajn. Fil-fatt anke dawn it-tfal kellhom riħa tinten u dwiefer maħmuġin, ħadd mit-tfal ta' din l-om li qed tkun akkużata b'moħqrija u abbandun ma jiġi mill-akkużat. Xed ukoll l-ispettur Chris Pulucino spjega kif iż-żewġ verżjonijiet tal-omm u sieħeb tagħha ma bdewx jaqblu. It-tarbija ħarġet mill-ITU żdadet tinżamm l-isptar il-kundizzjoni tagħha hija waħda stabbli.